Jina u Karlo inselmulkom u nilqawkom magħna għal programm ieħor Vale. Verament qed naġsqu lejn tmiem issa, diġà wasalna f'programm numru 11. Mara tantni oħra jkun qed fadal Karlo, iż-żmien dejjem jiġri. Iva vera, u s-sajf ikun qed wasal biex jispiċċaw wkoll. Ekku, inti diġà bdejt illum naħseb se tkun qed taħdem fuq dawn il-fliexken. Iva, dal-fliexkun araftu? Dak li għamilna l-ispiċċali u li ġibt lek għandek biex tagħmel zammejtu. Għax kien kurjuż x'jista' jagħmel biex tkun taħġieġ. Veru. Allura illum ħankun qed nurruhom. Tajjeb, jiena qed nara li xkatlajthom. Iva, xkatlajtu ftit biex iż-żeba taqbad iktar, ovvjament il-ħġieġ ikun jiżluh. Allura kemm nixkatlaw ftit u mbagħad mill-ewwel nibdew intuħ il-passati. U importanti li nużaw sandpaper daqsxejn iktar ħoxna meta jkun tal-ħġieġ. Iva, fil-fatt jien użajt is-sandpaper tal-mija. Tal-mija, ekku fil-fatt. Biex kemm jista' jkun il-girfa tkun naqra iktar, aħna ma narawix il-girfa, imma l-girfa tkun qed hemmhekk u ż-żeba taqbad. Tidher, illum qed narawek. Iva, fil-fatt vera. Ġifieri Kont naqra iktar b'saħħti mela. Mela inti ħtibda tisboħ u mbagħad wara tgħidli kif se żejjel u Iva, nista' ngħidlek issa malajr, mela għandi din il-forma qiegħda ċatta hawnhekk. U hawnhekk qiegħda mawġa. Dina wiċċ tajjina bil-lest kemm nużaw jew hair dryer jew inkella blow lamp u titgħawweġ kif irridu. Din id-darba xtrajthom tal-injam, is-soltu tagħmilhom inti bit-tafal, din id-darba żiet li tuża dawn tal-injam. U ħankun qed nuża image transfer. Ħankun qed nispjegaw lin-nies kif nużaw l-image transfer. Mela tistennina daqsxejn qabel ma jimportax. Tagħmilha din biċċa ta' xogħol. Għaliex illum ukoll għandi ħafna mistiedna x'inlaqakom magħhom għandna lil Dr. Noel Vella illi se jkellimna dwar il-klip il-baħar u l-ħamim tal-baħar. Għandna lil Malcolm Borch illi ltqajna miegħu ftit tal-ġimgħat ilu wkoll illum se jkellimna fuq il-pestiċidi u lil Natasha Mifsud illi kellha karriera interessanti ħafna bħala baħħara mal-Greenpeace. Però se nibda billi inlaqakom ma' Dr. Noel Vella. Insellimlek, Noel, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. Insellimlek, grazzi lilek ukoll. Inti tistudja fil-fatt il-klip il-baħar u l-ħamiem tal-baħar. Inti riċerkatur biologu fl-Università ta' Malta u anki volontier fl-NGO Bikref. Issa, meta ngħidu klip il-baħar, naħseb kulħadd jibda jibża mill-ewwel għax ħafna nies ma jgħumux fil-fond għax jgħidu li nibża mill-kelb il-baħar. Però fil-verità liema ħut nikklassifikaw bħala klip il-baħar u bħala ħamim tal-baħar. Eżatt, kif qed inti l-ewwel idea tan-nies ħafna drabi tkun qed nitkellmu fuq klip il-baħar, Great White Shark, baħar fond. Imma fil-verità il-numru ta' speċi li qegħdin naraw bħala klip il-baħar u ħamim tal-baħar huwa ħafna iktar wiesa'. Bħala grupp li aħna ngħidulhom elasmobranchs li huma ħut illi minflok xewk bħala skeletru tagħhom għandhom skeletru magħmul mill-cartridge. Bħala numru ta' speċi hawnhekk għandna madwar 1200 speċi. Fil-Mediterran? Le, madwar id-dinja. Madwar id-dinja kollha. Fil-Mediterran għandna madwar 80 speċi. Sewwa. Li jisu 35 minnhom huma ħamim tal-baħar, jew meta ngħidu ħamim tal-baħar jinkludi anke bon li huwa stingray u l-oħrajn huma sharks. Sewwa. Jiġifieri bħala numru ta' speċi għandna numru mhux ħażin u varjat. U daw insibuhom fl-ibħra Maltin, jiġifieri? Iva, insibu fl-ibħra Maltin, imma kif qed ngħidlek. Mhux l-ispeċi kollha. Mhux l-ispeċi kollha. U mhux l-ispeċi kollha wkoll insibuhom viċin il-kosta. Hemm speċi li huma jgħixu viċin il-kosta u speċi oħrajn illi jgħixu iktar il-barra fuq il-kosta. Fil-fatt hemmhekk qegħdin naraw. Eżatt, hemmhekk qegħdin naraw stingray, dik hija tip ta' elasmobranch li tgħix fil-Mediterran. Tidħol fil-baxx? Dik tidħol fil-baxx iva, dik tgħix fuq ibħra fuq art mod speċjali fejn ikun hemm ramel. U tiekol annimali żgħar. Issa meta qed nitkellmu kif qed ngħidlek fuq dat tip ta' ħut, għax forsi jkun hemm ħafna nies iltaqgħu magħhom talma ma jkunux jafu li qed nitkellmu fuq xar. Ġieli rajt żgħar minnhom daw. Pereżempju. L-adira pereżempju. Jew jekk mhux eżatt stingray le. Ta' ħamiema oħra. Jew pereżempju jekk tmur tixtri minn tal-ħut taf tiltaqa' ma' gattarell li huwa tip ta' shark. Jittikel. Forsi iktar tard naraw anke video ta' wieħed minnhom. Jeżistu wkoll il-mazzola. U anke mazzola hemm. Il-mazzola taqa' taħt taqa' taħt sharks ukoll. Daw il-grupp jagħmlu nistgħu niġbruhom flimkien għaliex kif qed ngħidu għandhom it-tip ta' skeletru tagħhom li huwa mur mill-cartridge minflok bħal ħut normali li għandhom ix-xewk dawn għandhom gill slits li normalment ikollhom bejn 5 u hemm ftit speċi li għandhom 6
ukoll il-mod ta' kif jgħixu. Ġifieri dawn pereżempju ħafna minnhom jimmaturaw tard ħafna. Pereżempju nitkellmu hemm sharks li jimmaturaw ta' 20 sena u jgħixu anke fit-tul, hemm minnhom jgħixu 60 sena. Il-whale shark hemm studji li jgħidu li jgħixu anke sa 130, hemm oħrajn pereżempju il-Greenland shark kien hemm studju ftit snin ilu jgħix bejn 300 u 500 sena. Ġifieri hemm speċi, hemm varjetà kbira. Ġifieri meta dal-grupp ta' annimali evolva madwar 400 miljun sen ilu, ġifieri il-grupp huwa antik ħafna u allura bl-evoluzzjoni naraw varjetà u differenzi bejn speċi u oħrajn. U mhumiex kollha perikolużi u xejn? Le. Meta nitkellmu perikolużi. Il-famuż Great White. Perikolużi għan-nies. Mhux hekk. Issa, allura qed naraw vera numru żgħir ta' speċi li huma dak li qed naraw hemmhekk dak huwa speċi tal-gattarell. Dak huwa shark, dak jikber fil-Mediterran 80 centimetru massimu. Malta nsibuh ukoll. U dak Malta nsibuh jew jinqabad diversi drabi u jkun għal-beħ, ġifieri għand bejja tal-ħut. Dak hemmhekk huwa kien qabad ukoll dak huwa blue shark, jsejħu ta' kaħla u taf tmur tixtri għand tal-ħut u jkollok ħut ta' kaħla. Ġifieri dak kien qabad imma bycatch pereżempju. Dak kien qabad bycatch tas-sajt għat-ton pereżempju jew għas-sajt tal-pixxi spat. Ma jkollx nies. Jafem ftit records ta' forsi xi drabi attakka n-nies, imma rarissimu dan mhux xi speċi. Fi profondi wkoll u xejn. Eżatt, dawn ħafna minnhom jgħixu l barra mill-kosta. Irridu nżommu frasna li dawn il-ħut jirrikjedu ċertu ammont ta' ċertu tip ta' ikel. U biex isibu dan it-tip ta' ikel ma jistgħux ikunu f'daqshekk viċin il-kosta, ġifieri jridu jfittxu qatat ta' ħut oħrajn li jistgħu jiklu minnhom. Għax il-fettu il-bnidem mux li kell primarju ta' assolutament. Uħut minnom jersqu viċin il-kosta ħabba l-ekoloġija tagħhom dawn ikunu jew ikunu tfittxu l-ikel, jew inkella jersqu viċin il-kosta pereżempju biex iweldu. Għaliex hemm ftit speċi ta' xark li jbidu l-bajt u hemm oħrajn li jweldu il-frieħ bħala sħaħ. U allura kemm dawk li jbidu, anke dawk li jweldu jippruvaw li l-frieħ tagħhom jiġu ġo areas li huma sheltered. Allura daw jidħlu f'areas baxxi, waħda mir-raġunijiet hija biex ikollhom il-frieħ. U allura għalhekk insibuhom forsi u niltaqgħu magħhom għax jiġu viċin il-kosta, imma kif qed ngħidu fl-ibħra Maltin ir-rekords ta' dawn huma vera baxxi. L-importanza ekoloġika tagħhom. L-importanza ekoloġika hija kbira dawna ħabba. Mhumiex l-għadu tagħna daw. Lanqas xejn, anzi bin-nuqqas tagħhom l-ekosistemi tagħna qegħdin ibatu. Dawna huma fil-maġġoranza tal-ekosistemi huma top predators, jiġifieri l-iktar annimal il-fuq fl-ekosistema. Kif inti tneħħih it-top predator, normalment l-ekosistema jiġi kreat żbilanċ fiha. Jiġifieri ikun hemm problemi anke fi speċi oħra. U anke l-indikazzjoni tan-nuqqas tagħhom huwa indikazzjoni li hemm xi ħaġa ħażina. Jiġifieri dawn pereżempju uħud minnhom daw jieklu molluski bħal cuttlefish, arnit, ħut żgħir ieħor jew ħut naqri kbar, imma dak huwa l-ikel tagħhom. Issa jekk dawn il-ħut li huma jieklu qegħdin jonqsu, dawn l-ispeċi wkoll ħajkunu qed jonqsu. Fil-fatt f'dawn l-aħħar snin smajna li dawn l-ispeċi qegħdin ipperikolati u xejn. Iva, ħafna minnhom. Infatti numru kbir ta' sharks u ta' rays, pereżempju dak fosthom hemmhekk hemm il-basking shark dak jgħix fil-Mediterran, dak jikber madwar 6 metri, 8 metri. Dak huwa kbir bħala shark, imma dak jiekol krill u annimali żgħar li jkunu fil-baħar, ġifieri għalkemm aħna qed naraw kbir u ħalqu kbir hekk u x'intaraħ tgħid mamma mija. Ħalqu kbir dak biex kun jista' jaqbad volum kbir ta' ilma ħalli jkun jista' jiffiltra ħalli jsib l-ikel fih. L-istess bħal whale shark. L-istess bħal whale shark. Il-whale shark tikber Jina omejt magħhom jiġi enormi. Eżatt, dik tikber 12 metru, l-ikbar rekord tagħha kważi 19 metru. Enormi. Tiżen 16 tunnellati, ġifieri l-ammont ta' ikel li trid huwa kbir. Dak hemmhekk huwa shark ieħor, dak ukoll huwa protett, dak huwa short fin mackerel. Dak ix-shark huwa mill-istess familja tal-Great White Shark. Biex insemmi wkoll anke l-basking shark huwa mill-istess familja tal-Great White li għalkemm jikoll il-annimali żgħar huwa fl-istess grupp. Ix-short fin mackerel qiegħed fl-istess grupp tagħhom huwa karnivoru simili tal-Great White, jiġifieri ħajjikol ħut li huwa pelagiku, huwa b'saħħtu ħafna, jiġri ħafna biex jaqbad dak li għandu bżonn jiekol. Kif kont qed ngħidlek qabel imma għalfejn qegħdin jonqsu. Pratikament qegħdin jonqsu għal diversi fatturi. L-ewwel ħaġa għandna tibdil mal-kosta.
Ġifieri fejn inti għandek tibdil madwar il-Costa Ferjas li dawn normalment jużaw bħal biex ikollhom il-friħ fihom, ovvjament dak huwa diġà xi ħaġa li qiegħda titfaħħom lura. Barra minn hekk għandna wkoll overfishing. Issa overfishing jew tagħhom dirett li fil-Mediterran hemm xi ftit fisheries illi jittargetjaw ċertu speċi ta' sharks. Imma overfishing ukoll fil-każ pereżempju tal-Mediterran ta' ħut ieħor li huma jieklu. U allura dawn ma jsibux ikel. U kif kont qed ngħid, ġifieri għalkemm mhux qed naqbdu lilhom forsi dirett huma indikaturi ta' x'qed jiġri fl-ekosistemi tagħna. U kif qed inti ġili jinqabdu bi żball ġolli xbieki meta jkunu qegħdin jistadu għall-lampuki u x'hekk u għat-ton nimmaġina. L-lampuki mhux daqshekk ma jinqabdux sharks u rays, imma meta jistadu pereżempju għat-ton, jistadu għal pixxi spat. Fil-każ ta' trolling ukoll ikun hemm ħamim tal-baħar da jkun qed jgħix mal-qiegħ allura troll meta jiġi kaxkar tal-qiegħ ħajaqbad dawn l-ispeċi. Ġifieri jinqabad u anke fuq bottom long lines, ġifieri xolfa li jinżlu sal-qiegħ biex jaqbdu ħut li hu ikbar. Issa jiet meta jkun qed jipprova jaqbad il-ħut ħafna drabi ma jkunx qed jittargetja x-sharks għaliex il-valur ekonomiku tagħhom huwa baxx. Ġifieri jkun qed jittargetja ħut li għandu valur aħjar. Imma ovvjament jekk jinqabad fil-każ ta' Malta dawn il-ħut jispiċċaw fis-suq lokali jinbjaw bi prezz normalment mhux daqshekk għoli u jittieklu wkoll. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar ma jkunx hemm ħela minn dak il-att. Almenu dik xi ħaġa importanti. Eżatt. F'pajjiżi oħra imma, pereżempju fejn ġieli jiġu maqbuda dawn, jiġu maqbuda b'mod speċifiku biex jinqabdu biex jintużaw il-fins tagħhom. Ekku, fil-fatt hemm il-famuża shark fin soup. U x'hekk is-soppa li jagħmlu biha iċ-Ċina. Iridu pajjiżi Asjatiċi b'mod partikolari, imma din il-tip ta' ikel imxiet kemm ġol Ewropa u anke ġol Amerika. Ġifieri hemm suq kbir għaliha. Hija delicacy. Hija meqjusa. U infatti allura sajjiet ikun jaqbillu jmur jaqbad dan tip ta' ħut, jaqtalhom il-fin u minflok joqgħod iġorr il-ħuta kollha jbieħ biss il-fins li minnhom jista' jagħmel iktar flus. Daw il-prattiċi mhumiex tajbin imma hawnhekk qed naraw fejn ix-sharks qegħdin jinqatlu. Għaliex titlef il-bilanċ u xekla darba inti taqtala. Il-ferita. Ferita kbira. Ġifieri anke kieku ma titlifx il-bilanċ dik ħadd tmut minħabba l-ferita li għandha ġifieri. Da jaqtawlhom kwalinkwa fin li iġib il-flus, ġifieri jaqtawlhom il-fin ta' darhom, normalment xark ikollu tnejn fuq daru, il-fins li għandhom għall-ġemp ta' taħt, ġifieri dan pratikament iżarmaw l-annimal, so bil-forsi l-annimal ħajmut, u l-bqija tal-annimal jiġi mormi. X'qed isir biex nikkontrollaw in-numri ta' dawn il-klip il-baħar u ħamim li jinqatlu? Milli jiġu mnaqsa. Qed isir diversi affarijiet biex inkun ċar di li għedna tal-finning u hekk dik il-prattika fl-Unjoni Ewropea u anke fil-Mediterran hija illegali. U m'għandniex rekords li qatt saret ġo Malta Malta qatt ma kellna din it-tip ta' tradizzjoni ta' dawn l-affarijiet. Qed isiru diversi affarijiet biex nibdew pereżempju Malta fin-1990s ġew protetti tliet speċi, kienu ġew protetti il-Great White, il-Basking Shark u il-Devil Ray. Ma' żmien imma bdew jindunaw li hemm diversi speċi li qegħdin f'riskju għoli li jiġu estinti. Jiġifieri jekk ikollna naraw il-lista tax-sharks u tar-rays, insibu li l-maġġoranza tagħhom fil-Mediterran huma klassifikati bħala critically endangered, jew vulnerable. Hija ħasra, ma tinkludi iktar minn nofs l-ispeċi li għandna ġewwa l-Mediterran. U minħabba f'hekk kien hemm diversi konvenzjonijiet u anke saru action plans fejn l-idea kienet li l-gvernijiet tal-Mediterran u l-Mediterran bħala reġjun u anke l-Unjoni Ewropea jieħdu passi biex jillegalizzaw, jagħmlu liġijiet biex jagħmluha illegali li jiġu landed u jiġu maqbuda
uħud minn dawn l-ispeċi. Kull annimali huwa importanti fl-ekosistema u xek. Għandna nipproteġu il-biodiversità kollha illi ġejna ippremjati biha. Dr. Vella kienet interessanti immens, grazzi ħafna tal-li lqajt l-istedina tagħna. Jiena se nofrilek kaxxa minn dawn bħala rikordju tagħna illi għamilha Carlo stess u skoprejna li kontu ħbieb antiki wkoll u x'vera. Jiġifieri se jkollok rigal żgħir mingħand Carlo wkoll. Grazzi tal-ħin tiegħek u nawgurawlek fir-riċerka tiegħek ukoll. Aħna se nifqu għal ftit mumenti ta' riklami b'għu magħna. Lura magħna tkellimna dwar il-klip il-baħar u l-ħamim tal-baħar, wasal il-ħin li naqilbu ftit fuq l-agrikoltura. U biex nagħmlu dan miegħi għandi lil Malcolm Borch li rajtuh fil-ġimgħat li għaddew kellimna fuq il-hydroponics. Fil-fatt illum se jkellimna dwar suġġett kontroversjali. Malcolm huwa l-Viċi Direttur fiċ-Ċentru tal-Agrikoltura fih dan l-Emcast u koordinatur ukoll tal-Aqda Bdiewa Attivi. Mela, illum se nitkellmu fuq il-pestiċidi. Kemm jinkwetawna? Il-kelma jwerruna għax naħsbu li l-ikel li qed nieklu ħajoqtonna. Sewwa. Imma tajjeb l-ewwel nifhmu x'inhu x'inhuma, għal xiex nużaw. Xiex nużaw, ekku. Għalfejn bżonnu. Ekku, il-pestiċida hija kimika li din bħalma pereżempju meta aħna nkunu ma nifilħux nieħdu l-antibiotics, xi ħadd li jkun qed ikabbar il-pjanti u dan qed jara li l-pjanti qed joqtolhom xi ħaġa li tista' tkun moffa, jista' jkun insett. Miflok joqgħod iħares lejh iħares lejh il-pjanta tmut, jagħmel xi ħaġa biex iwaqqaf dik xi ħaġa li tkun toqtol il-pjanta biex il-pjanta tibqa' tikber b'saħħitha. Issa. U għaliex jiġri dan? Jiġri dan għax l-ikel tagħna li ħafna minnu huwa jew huwa il-pjanta nnifisha, jew inkella jekk niklu l-annimali jiklu l-pjanti. Jiġifieri il-pjanti huma l-bażi ta' kwalunkwe ħaġa li tal-katina tal-ikel. U allura biex aħna nibqgħu insostnu l-ammont ta' ikel li nipproduċu bil-fors għandna bżonn xi ħaġa li tikkontrolla dak li jkun qiegħed joqtol il-pjanti li rridu nieklu jew li l-annimali tagħna jridu jieklu. Per esempio il-frott, wieħed minnhom mhux hekk. Ħaxix hekk bħal madna il-ħaxix li jieklu l-annimali daw kollha jimirdu għax hija xi ħaġa ħajja u kwalunkwe ħaġa ħajja tista' timrat jew jista' jattakka insett. U allura bidwi da produttur, speċjalment produttur li dan biex jgħixu irid ikabbar il-pjanti bħal ħafna bdiewa Maltin, bil-fors għandu bżonn jikkontrolla dan il-mart biex ikun jista' iwassal il-pjanta tiegħu sas-suq. X'tipi ta' pestiċidi jeżisti? Allura hemm differenza naħseb mhux hekk. Hemm ħafna pestiċidi differenti. U minnhom li ma jistgħux jintużaw. Mela aħna nirringrazzjaw l-Alla li qegħdin membru fl-Unjoni Ewropea għaliex għax l-Unjoni Ewropea hija stretta ħafna fuq il-bex li tħalli li l-membri stati tagħha jużaw. Jiġi il-bex l-antik. Il-bex l-antik, il-bex l-iktar perikolus fid-dinja ma jistax jintuża fl-Unjoni Ewropea. Sewwa. Però mbagħad niggwasta jien l-Unjoni Ewropea li mbagħad nkunu nistgħu nimpurtaw prodotti li ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea li daw il-pajjiżi jużawhom dal-pestiċidi. Okej. Sewwa. Jiġifieri naqra kontroversja wkoll mela. U tipi ta' bex differenti, ġifieri hemm bex differenti ħafna, hemm bex li nsejħulu organiku. Ġifieri dana huwa bex li jista' jintuża minn persuna li jkun qiegħed jipproduċi b'mod organiku u jkun bex li jkun magħmul minn affarijiet, jew affarijiet ħajjin, jew affarijiet li kienu ħajjin, jew li ġejjin minn affarijiet ħajjin bħal bakterja, bħal estratti ta' pjanti li wkoll huma b'saħħithom, ġifieri dana mhux ġifieri xorta minn qed jużah irid jieħu l-prekawzjonijiet għax xorta huwa hija kimika b'saħħitha. Jiġifieri daw jintużaw fil-ikel organiku. Jintużaw fil-produzzjoni organika. Mbagħad hemm bex ieħor li mhuwiex organiku li jintuża minn produtturi konvenzjonali biex nsejħulhom hekk li dawn huma sintetiċi, jiġifieri li ġew produċuti f'industrija, f'laboratorji, eċetera. Tajjeb li wieħed isemmi li kemm fil-bex organiku u anke fil-bex mhux organiku, il-produttur jieħu ħafna prekawzjonijiet biex il-prodott finali tiegħu jew tagħha ikun safe
għal min ikun qed jiekol. U din Fil-fatt hija l-iktar konserna, ħaġa importanti. jiġifieri almenu semmek nista' nserraħ rasi. Ġifiri, kemm jekk huwa organic u anke jekk mhux organic, il-prodotti li għandna fuq l-iskafef tal-grocers ta' supermarkets tagħna huma safe u jiġu kontrollati biex nkunu ċerti li huma safe. Għaliex għax il-produttur pereżempju huwa obbligat bil-liġi li jħalli ċertu ammont ta' żmien jgħaddi bejn l-aħħar darba li jbex li applika l-pestiċidi u meta jaqta biex jibih fis-suq. ħalli dak il-pestiċidi, il-pestiċida jitkisser binna ġifiri, per eżempju, il-xemx tkissru ħafna il-pestiċidi u nirringrazzjaw l-għallen ħafna xemx u għallura jkisser ħafna iktar il-pestiċidi. Għalek il-prodott lokali u iktar tajjeb u ukoll, ma baxxemx. Xemx ekku. Iġifiri, ma naħsbux li l-produtturi tagħna u anka dawk barranin u Ewropej jaqbdu ġifiri japplikaw il-bex kif ġipu laħaq biex u allura jkun qegħdin qiegħdu lilna fil-periklu, il-kontrolli fuq il-bex huma stretti ħafna. U bdiewa produtturi li jinqabdu jabbużaw, ġifieri jistgħu jeħlu anke l-ħabs. Isiru kontrolli. Isiru kontrolli stretti ħafna, apparti li dal-bex, il-kimika jgħoli ħafna u dan l-ebda businessman, il-produttur fil-ħar mill-ħar huwa businessman, l-ebda produttur mhu ħajqgħod japplika u jaħli l-flus tiegħu joqgħod biex għal xejn. Ekku. Hemm xi ikel iktar safe minn ieħor pereżempju li nistgħu niklu għax xi kultant inti anke kweta jkollok it-tfal. Ekku, proset, ekku. Ara, mela bħalmadna bħala prinċipju kwalunkwe ħaġa li nixxu hija safe. Għandha tkun safe u hemm ħafna kontrolli li biex jiżguraw li jkunu safe. Issa, hemm ċertu affarijiet li huma daqsxejn żgħir iktar riskjużi, fil-ma sens. Bħal pereżempju ċertu frott li pereżempju ikollhom il-ġilda tagħhom ċertu suf, pereżempju bħal arabali, bħal ħawħ, ġifieri mhux ta' Malta u mhux ta' Malta, ġifieri hu minnu il-prodott peress li għandu dik il-lega suf fuqu jafiżhom daqsxejn iktar kimika, però xorta jibqa' safe imma jaf ikun hemm riskju daqsxejn żgħir iktar traċċi. Daqsxejn iktar traċċi, ekku. U allura l-aħjar li tqaxxarhom. U allura l-aħjar li tqaxxarhom u jista' mhux il-ħawħ, pereżempju l-qaraba li jissajru kwalunkwe ħaġa li tissajjar tkisser kważi l-pestiċidi kollha li kollha fuqha. Iva. Jistgħu wkoll ovvjament dejjem tajjeb li jinħasel il-prodott. Kif taħslu? Mela, taħslu b'mod normali, bl-ilma, iwa. Hemm ukoll min juża il-bikarbonat. Il-bikarbonat inaqqas daqsxejn żgħira minn forsi traċċi żgħar ta' bex li jista' jkun hemm. Tajjeb ukoll li wieħed joqgħod attent minn fejn jixxi, fis-sens li bħal matlek qabel minħabba li huwa suq miftuħ. Malta nġibu affarijiet, nġibu prodotti li jiġu prodotti f'pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea li forsi m'għandhomx l-istess kontrolli li għandna fl-Unjoni Ewropea. Kif tinduna? Mit-tikketti? Mit-tikketti, iva, mit-tikketti. Ġifieri ċertu prodotti, anke pereżempju għandna t-tem ġej miċ-Ċajna, għandna dak ġej mill-Brażil, ġifieri li m'għandhomx l-istess kontrolli, jużaw ċertu pestiċidi sfortunatament li ilhom linqataw mill-Unjoni Ewropea minn is-70s. Sewwa, jiġifieri jiena pereżempju u kultant mhux biss l-ikel frisk, imma ħanħedu eżempju. L-aġin, Malta ħafna drabi niklu aġin li jkun ġej mill-Italja. Il-produtturi tal-aġin Taljani hemm minnhom u hemm ħafna minnhom jużaw ġej mill-Amerika u mill-Kanada. U dawk jużaw biex ikabru il-qamaħ biex jagħmlu tqiq, jużaw ċertu kimika li ma nistgħux nużaw fl-Unjoni Ewropea u allura jibqa' traċċi ta' dil-kimika fit-tqiq. U allura jkun hemm traċċi, kien hemm studju reċentement sabu traċċi ta' dil-kimika fl-aġin. Sewwa, jiġifieri toqgħod attent x'tażel. Ekku, toqgħod attent, fimni u jkunu traċċi żgħar ħafna, però ġifieri tajjeb li dejjem noqogħdu attenti x'nixxu u minn fejn nixxu. Tajjeb, dejjem nippreferu prodott lokali għax huwa kontrollat ħafna. Jekk ma jkunx hemm availability ta' prodott lokali, dejjem morru prodott Ewropew għax hemm il-kontrolli tal-Unjoni Ewropea. B'dak il-parir se jkolli inwaqf hawnhekk, Melkim jiena ma nixbaqat nisimak titkellem, għandek id-don tal-kelma u vera tajt affarijiet interessanti. Grazzi tal-li l-għajt l-istedina tagħna għal darb'oħra u se nofrilek kaxxa minn dawk illi prepara Karlo għal mistednin tagħna biex jibqgħu wkoll tifkira ta' din il-ħaġa. Grazzi Melkim. Aħna se nifqu għal ftit momenti ta' riklami bqgħu magħna x'minna ftit ieħor se niltaqgħu ma' Natasha illi għandha ħafna esperjenzi interessanti x'tgħidilna. Grazzi tal-li segwejtu r-riklami u se nintroduċikom issa mal-mistieden ta' Karlo, Paul Camilleri. Paul, hello. Hi.
Karlo, għandek lajnuna. Iva, aktar mill-li għajnuna ħankun għedin nuru biċċa xogħol li għamel Paul. U il-biċċa xogħol hija l-ewwel esperjenza tiegħu fl-upcycling. Kif jista' jkun? Għax jiena rajt ir-ritratti tagħlek qed ngħidlek hekk. Eżatt. Mela, l-ewwel ħaġa Paul, kif inti? Tajjeb. Tajjeb, Grazzi tal-għajt l-istedina tagħna. Welcome. Mela, min inti minn fejn ġej u l-professjoni tiegħek u x'ħajrek tagħmel dan l-upcycling? Propja minn Għawdex jiena, però jilli ngħix Malta 9 snin. Bħala xogħol lecturer, l-MCAS nagħlem l-accounts. Nieħu ritratti wkoll, kienet xi ħaġa li bdiet bħala hobby u spiċċat aktar bħala xogħol. Ħanna raw tispiċċax tagħmel dan ukoll. Il-problema l-ħin għaliex dik kienet ir-raġuni li qatt ma għamilt dan ix-xogħol għaliex Dil-pandemija offritilna daqsxejn. Peress li kien hemm dil-pandemija kont ikun id-dar Opportunitajiet. ejja ħnipprova nagħmel xi biċċa xogħol li tkun nista' nużaw aktar quddiem. Tajjeb, u x'ħajrek ġifieri apparti li sibt il-ħin biex tagħmel dan ix-xogħol? Ifhem, joġobni ħafna l-fatt li dejjem hemm xi ħaġa li tkun ħadd intrema xi ħadd ma jridiex u tispiċċa tuża. Il-fatt qed nirranġaw ukoll dar Għawdex, allura qed tisma' nirranġa li xi ħaġa biex issa x'inlestuha kemm noħodha d-dar Għawdex u tkun lesta. Mela, ħanna raw xirnexxilek ta' kwista din id-darba. U x'għamilt biha hemmu it-Tallboy u xejn. Eżatt, din kienet Tallboy kienet fi grupp ta' Facebook li literalment ħadd marrieda u Mortalija spiċċajt ġarrejta fuq is-saqaf tal-karozza mill-belt. Għax kbira probabbli ħadd ma titġorra mbagħad. Ovvjament. Ħadna battikata biex tellajnija fejn noqogħdu, għaliex ovvjament trid il-post fejn taħdem u ġarrejta fil-laundry u bdejt ix-xogħol hemmhekk f'dak il-perjodu li konna qegħdin magħluqin id-dar. Soltu meta jkun hemm daw il-paġni li għatu l-affarijiet b'xejn, ikun hemm kompetizzjoni sieħ ta' min ħajjieħu l-ewwel dak l-oġġett. Ma meta tkun kbira jkun hemm daqsxejn iktar xubad min jista' jorra jmur għalija. Tajb, ma Paul jidher li kellu l-beginners luck ukoll kien qiegħda X'għamil biha tistennieh. Paul issa, ħa naraw daqsxejn. Ħdim daqsxejn fuqha. Daqsxejn. Hawnhekk kien taraw it-transfer li użajt fuq ġewwa, din huwa fuq ġewwa tal-gwarderobba tal-Tallboy, miżbuħ bil-sage, imbagħad għamilt it-transfer bil-Wisteria Flowers fuq ġewwa. Dan huma tip ta' transfer li mhux tippresshom bil-paletta tal-injam imma titfaħħom ġol ilma, l-istampa tiġi imrembla mbagħad tiftaħ u letteralment iżżerżaq il-karta minn wara u jibqa' transfer fuq l-injama li tkun qed taħdem fuqha. Issa speċi ta' dekupaġi ma' mod differenti. Eżatt. Xifti iktar komplikata, taħseb Karlo Jonas, x'tissib? Le, naħseb iktar il-paċenzja Naħseb il-paċenzja li x'kapaċi xin tkun qed tiġbida, tiċċaqlaq u titaffeċ fuq xulxin u tiddaqxin. Titterġa' tixkatla mbagħad u terġa' tibda. Eżatt. Hawnhekk qegħdin naraw is-saqajn li użajt il-gold flakes magħhom. U ovvjament biex tagħmel il-gold tal-induratura tagħti jisu likwidu apposta biex tħallih jinxef u l-gold ikun jista' jaqbad aktar fuq iż-żeba li tkun tajt. Sewwa. Tajjeb għax ma tistax taqbad u tisboħ il-gold flakes. Inti imħarreġ fl-induratura, ma mhux jista' juża żeba. Eżatt, ma kelli daqsxejn vantaġġ għaliex kont naħdem fil-maħżen tal-armar tal-festa. Tajjeb. Hawnhekk il-bibien illi kif qed taraw hemm biċċiet minnhom qed taraw iż-żeba krakkjata ġużajt il-crackle paint u dawk il-fjuri huma it-transfer li jiddeċidejt li nagħmel fuq din it-Tallboy. Dik huwa transfer differenti li semmejtilkom l-ewwel għax hija transfer li tippressa bil-paletta biex imbagħad l-istampa taqbad mal. Forsi ftit iktar faċli milli. Aktar faċli. Il-biċċa xogħol kienet biss li trid toqgħod attent fejn ħadd tipplacja, eċċetera. Mhux hekk fejn ħadd poġġihom l-affarijiet ibidlu daqsxejn u anke l-sura. Hemmhekk hemm il-crackle paint jidher għaliex minn taħt trid li tidher żeba skura u fil-wiċċ hemm iż-żeba ċara li sa maqsuma biex tidher l-effett taż-żeba skura. Jien għadna qatt użajtu dal-crackle paint, ma nafx kif. Faċli. L-importanti li tisboħ bil-kontra. Kien qalli Karlo stess. Xi darba nagħmluh. Xi proġett milli fadlinna, xi stava tant fadlinna ħin. Fadlinna. Wow, hemmhekk qegħdin naraw il-prodott finali. Il-prodott finali li żitt ukoll il-gold ħireġ minn ġol crackle paint biex jagħti daqsxejn iktar touch differenti. Hawnhekk huwa Tallboy miftuħ ovvjament, kif taraw is-sage u hemm il-Wisteria Flowers minn fuq u dawk tisfel huma l-kxaxen tat-Tallboy stess.
Xi ġmiela, jiena ma nistax nemmen li kienet l-ewwel biċċa xogħol L-ewwel li biċċa xogħol, għamilt, l-ewwel biċċa xogħol. Wow. U jiena apparti l-żbuħija tal-oġġett, kif irnexxielu jikkumbina l-kuluri flimkien għax li tuża aħdar ċar ma' roża jew ma' vjola mhix daqshekk normali, imma il-fatt kif tara tajt wow, dak il-fatt li qed tiftuħ qed tara xi ħaġa kompletament differenti, ma fl-istess ħin hija xi ħaġa marbuta magħha għalija xi ħaġa U fenomenali. dik se tkun centerpiece ġo kamra, mhux hekk għax imbagħad magħha ma tkun tista' tagħmilhom daqs kornati daqs. Le ta' magħha ħajkunu just plain injam. Xi kulur plain. injam plain. terġa' tħallihom. Il-kontrast ikun sabiħ ħafna u jtieħu l-attenzjoni kollha Eżatt. tal-kamra. Proset, Paul. you. Issa aħna kull ġimgħa niddiskutu wkoll buzzword. Naf, għax niffollow jakom. Il-kelma tal-lum, Karlo. Mela, llum il-kelma hija repurpose. Sewwa. Mela, bażikament, repurpose ġifieri għandna oġġett, skartajnieh jew ma nix bżonnu iktar u biddinnieh biex nużaw għal xi ħaġa oħra. Mela, u l-ewwel wieħed mill-eżempji li jiġini huwa fil-fatt hija toaster marret, tħassret, tirranġa u tagħmilha karus. Idea tajba di. Mbagħad hemm ħafna affarijiet oħrajn. Pereżempju, biddina l-aperturi tad-dar, il-bibien u twieqi u nistgħu nużaw il-bibien biex nagħmlu tostiera tas-sodda. Jien darba kelli idea. Vetrina ta' ħanut nagħmilha tostiera tas-sodda. Imma ila jisu madwar 4 snin wara Għadek ma s-sodda għamiltix. għadha fl-art u għadha ma Mela saritx. mhux waqtna Paul. Anka Karlo Jiena rajt jgħidu. boots li jsir pot tal-pjanta. U jiena din il-ġimgħa rajt it-tajers tal-karozzi li nżeba u tużaw bħala qasrija. Iva, u apparti tajrs nistgħu nużaw twieqi biex nżejnu ġewwa, nagħmlu il-tieqa miftuħa pereżempju jew tieqa magħluqa nagħmlu arranġament ta' fjuri jew xi ħaġa fih u nkunu nistgħu nżejnu d-dar tagħna b'affarijiet li huma tagħna u għamilnihom aħna. Eżatt, flocking U quattro. ta' tajers idea tajba flok ħafna minnhom jintremew il-baħar u għax dil-ġimgħa wkoll rajt saret klina putejġ kemm tellew tajers il-baħar mhux posthom hemm. Eżatt, jew kellha sfortunatament jinħarqu u jagħmlu. U jniġsu l-arja. Eżatt, u jniġsu l-arja. Ekku. U ma bl-affarijiet li nagħmlu f'daw il-proġetti nistgħu innaqsu l-iskart u dejjem ngħinu aktar l-ambjent tagħna. Eżatt. Grazzi Paul tal-li Grazzi ġejt, lilkom. jina ħanħallikom għal ftit momenti jibqa' magħna, ibqejn ftit il-Karlo, tistgħu tagħmlu flimkien, ara llum kien se juża transfers xorta Karlo, jiġifieri tistgħu taħdmu ftit Tajjeb. flimkien sal-aħħar tal-programm għaliex jiena semmur niltaqa' mal-mistiedna li jmiss. U l-mistiedna li jmiss hija Natasha Mifsud, illi konna l-iskola flimkien fil-fatt jiena u Natasha. Natasha kif inti? All right. ħażin, mhux Żminilu u ftit ta' żminilu wkoll iltqajt magħha taħt ċirkostanzi oħra. Hija veru. U skoprejt li Natasha minn dakinhar li kont nafa jiena għamlet karriera brillanti u interessanti ma' Greenpeace, kienet baħħara ma' Greenpeace. Din mhix biċċa xogħol li ssir ta' spiss, naħseb. Natasha, kif fetillek tażel din it-triq? Ifem, di bħala bidu kien by chance ħanejdu hekk. Bażikament daħal vapur tal-Greenpeace, mort nara. Għaw Malta. Għaw Malta, xin 1996 naħseb kien. U sirt naf li kien hawn uffiċċju għaw Malta, bdejt imur volontira, mbagħad kienu qalu li isma' titmur volontira għal sajf fuq il-vapuru għattilhom iva jiena. Mbagħad jisu bqajt immur sakemm ma saret profession, sa fl-aħħar mbagħad għamel professional sailor, kont għamilt is-safety courses kollha għal Maritime College, allura kont sirt anke professional sailor ukoll. Il-laħwa. U inti baħħart fuq daw il-vapuri tal-Greenpeace, il-Greenpeace x'tagħmel eżatti? Hija organizzazzjoni ħafna? Hija organizzazzjoni li hija l-iktar environmentalist. Però tagħmel anke ħafna nies ma jafux tagħmel anke humanitarian work ukoll. Taħdem ħafna ma' Doctors Without Borders ukoll. F'każijiet ta' traġedji bħal tsunamis jew earthquakes. Tkun qegħdem hekk. Infatti dak wieħed mill-vapuri tal-Greenpeace. Ħdimt fuq dak? Iva, mela, dak l-aħħar vapur li ħdimt fuqu l-Arctic Sunrise. L-aħħar wieħed li ħdimt fuqu dak kien. Naturalment kontu tbaħru biex tagħmlu wkoll tqajmu kuxjenza dwar il-problemi ambjentali u xek. Greenpeace kella specific campaigns, konna nidulhom par eżempju climate change, oceans campaign, forestry campaign, campaigns speċifiċi. Mbagħad ovvjament jinqasmu f'sections. Oceans campaign kellek pollution, kellek overfishing, pirate fishing, tidħol anke fiha ovvjament il-climate change għax
naraw il-livelli tal-ilma jitla meta jkollok il-climate change għax jinħall il-glaciers. Rajtom bajnejk daw l-affarijiet. Iżgur da affarijiet anka pollution, per eżempju, Greenpeace ila tgħid fuq il-Pacific Garbage Patch xi 15, 16, 17 years ago, ħanejdu episodji tal-programm. Ġifieri jiena daw l-affarijiet rajtom qed ngħidu veru jeżistu. Iżgur, u sa nista' nimmaġina wara dak iż-żmien kollu li kont hemmhekk jiena saret tara s-sitwazzjoni. L-ammonti ta' plastik li nġabar f'daw l-areas fil-Pacific huwa inkredibbli. Isek literalment għandek island. Għax jaqqat fl-imkien u tiġi jisa island kważi. Però ġejt wiċċ ukoll ma' ħafna problemi serji oħra li anki semmejna fil-programm aktar kmieni, per eżempju, shark finning. Iva. Ija, ħafna drabi shark huwa bycatch ta' ħafna minn dawn il-bad practices ngħidilhom jiena. Għandek tip ta' fishing li mhuwiex sustainable, illi inti għandek net, titfaħħa u hija trolling u tkaxkar kollox miegħek. U li jiġru li meta tkaxkar inti u taqbad dak li jkun hemm fil-baħar ħataqbad ħafna ħut u ħafna annimali oħra li ma jintużax. Pero fil-kas ta' sharks, ħafna mill-fishermen kienu jaqtawlhom il-fins ukoll. Kif qegħdin naraw fl-istampa. Eżatt, kif qed tara. Jaqtaw il-fin u litteralment jitfgħu x-shark fil-baħar daħajja li din tmut għax la tista' tom assisa tuħu nifs. Infatti iktar minn dawn ritratti hija ħaġa veru krudili. U x'kontu tagħmlu x'inti faċċaw problema hekk? Ħafna mill-affarijiet li konna nagħmlu huwa li namlu documentation, nieħdu ritrattu l-filmati biex naqajmu l-awareness. Però u da mhux fil-Mediterran? No, da mhux fil-Mediterran, il-maġġoranza li ħdimt jiena kien fil-Pacific. Oħra li konna nagħmlu meta konna nsibu, speċjalment il-long lines li kienu jkunu legal, konna nieħduhom, nippikjawhom għal dawk dejjar illegal, posthom mhux hemmhekk u konna nieħduhom. Biex hekk żgur ma dan kaptu tas-sajt li jintuża. Huwa tip ieħor ta' sajt li jintuża. Hemmhekk qegħdin naraw il-massakru ta' dawn il-klip il-baħar kif jispiċċaw x'hekk. Eżatt, dak li jiġri pereżempju għandek il-bottom trawling li jitkaxkar malajr. Ritratti ta' trolling fil-fatt, Eżatt, dik pereżempju hija bottom trawling. Bottom trawling barra li taqbad il-ħut tal-qiegħ qed tkisser kollox, anke f'għandek il-koralli fil-Nord Atlantic pereżempju hemm koralli li għandhom iktar minn 100 sena. Bil-bottom trawling jitkaxkar u jitkisser kollox, literalment tara mir-ritratt tħalli ħerba waraj. U għandek maġġoranza kbira tal-affarijiet li jinqabad fil-bottom trawling illi jintrema għax m'għandux użu. Ġeneralment anke s-sajjida stess jgħidulek, imma dik hija infatti hija bottom trawler. Sajjida stess jgħidulek. Xibka x'inti nagħlaq taqbad kull ma tkun sabe. Anke s-sajjida stess jgħidulek naqbdu ħafna li huwa ħela. Li huma stess ma jistgħux jużaw, però m'għandhomx option oħra ta' kif ħajaqbdu l-kwota tagħhom. Għax li jiġru li huma jkollhom pereżempju permess jaqbdu tip waħda jew tnejn ta' ħut li jistgħu jaqbduhom biss bil-bottom trawling, però ovvjament qed kaxkar kollox u l-ħut it-tajjeb li jinqabad imma ma jkollhomx il-license ma jistgħux ibijawh. Jinħela. Jinħela li jispiċċa jerġa' jintrema fl-ilma. U kif kontu tindirizzaw għas-sitwazzjonijiet? Waħda mill-ħaġa li konna nagħmlu konna nippruvaw wafquhom li niżlu n-net. La darba tinżel in-net u mbagħad ma tista' tagħmel xejn iktar. U ovvjament documentation. Kien ikollok fishermen li kienu jgħidulna ejja fuq il-vapur tagħna stess. U għamlu documentation. Ħalli taraw il-ħela li di ħela għas aħna ma naqblu magħha. Ġi kienu konna anke support tal-fishermen fuqha. Jiġifieri mhux dejjem sibtu min jiġġieled kontrikom. Issib minn kollox, però l-maġġoranza tal-fishermen stess kienu jgħidulna il-ħela qas huma ma jħobbuha. Ġifieri huma li kienu jkunu jridu li tinbidel il-liġi biex issir iktar sustainable. Li jidher issa fir-ritratt huwa in-nets. In-nets jaħlu ħafna annimali fihom. Aħna hawnhekk għandna sharks. Għandek il-marine turtles pereżempju teħel fiha u tifga. Eżatti. U tkellimna fuq wkoll mal-rappreżentanti tan-Nature Trust. Problema oħra kbira hija wkoll il-kaċċa li ssir għall-baleni, mhux hekk? Eżatti. Hemm il-Ġappun li għadu jagħmel il-kaċċa l-baleni li hija commercial huma bl-iskuża ta' scientific research illi sissa daw snin kollha li l-hom jagħmlu scientific research as far as I know ma ħarġitx scientific paper waħda. U għandek postijiet bħal Norway. Norway jużaw l-iskuża li it's tradition. U l-Iżlanda wkoll. U Iceland jużaw l-iskuża li it's tradition. Din fatti hawnhekk Norway. Norway ġeneralment jaqbdu il-minke whales. Il-Ġappun għalkemm hemm il-license tal-minke whale. U għaliex jinqabdu daw il-baleni?
Huma l-iktar li nqabdu għall-laħam tagħhom. Il-Ġappuniżi ikunu x-xaħam, il-blaber. Il-Norveġiżi jiklu l-laħam tagħhom ukoll. Infatti ċertu postijiet issib anke l-laħam tal-balena fuq il-pizza. Illi f'Norway, per eżempju, tista' torna pizza bil-laħam tal-balena. Li tajjeb bija huwa li postijiet bħal-Ġappun, il-younger generations qegħdin jisom they move away from whale meat, mux qed jiklu whale meat. Iktar kuxjenza, u għax inti meta tara massakru, tara ritratti ta' dawn it-tip li huma reali, mux hekk? Iżgu, u għandhom iktar dik il-knowledge issa li it's wasteful, m'hemmx għalfejn u allura qed tonqos naqra naqra. Baħar ta' dem. Eżatti. Xi esperjenza partikolari li tiftakar minn dan ix-xogħol tiegħek? Forsi l-iktar waħda li laqtitek u għada. Hemm waħda li ximkien kelli ritrat li ma stajtx insib biex kont inġibulek. Konna qegħdin fil-kosta ta' California, San Francisco, u konna nagħmlu anka training aħna fuq il-vapur. U kanna din id-dingi li jintuża l-men overboard ngħidulu aħna kieku hemm accidenti għax ħadd il-baħar niżel dat-dingi biex tippikja l-persuna. U qegħdin nittestjaw konna jiena u ħabib tiegħi Italjan. U fil-qegħdin kwieti fil-baby sila jinqabes u ġi fuq fid-dingi. U għandi ritrat qed inżommu hekk fuqi. Niftakar li ktar minnu ħat intentaħut li kellu da silajn. Imma kien u waħda minn dawk l-episodji ta' Another Day in the Office ngħidilhom jiena konna. Ġara fekk kienu jiġu ħafna mal-Greenpeace. Kellek imma differenti mill-uffiċċju li għandek illum. Inti qattajt 14-il sena. Mela, 14-il sena. Għadek attiva fil-qasam ambjentali? M'għadniex daqshekk ħanejdu hekk. I mean, irtirajt minnhom dawn l-affarijiet, però jiena min jafni jaf kemm inħobb l-annimali, allura inħobb ħafna ngħin is-santwarji tal-annimali wkoll. Ġadni attiva aktar f'dak il- Biddil daqsxejn. Eżatti, min jafni jaf kemm inħobb il-klib speċjalment. Tajjeb. Grazzi ħafna tal-li qsam daw l-esperjenzi tagħna, grazzi wkoll tal-li għajjimtilna dil-kuxjenza wkoll għaliex huma xeni li forsi mhux kulħadd ikun rom. U inti rajtu missejthom. Eżatti, u dik hija l-iktar importanti li ikollok il-provu tqajjem awareness, għax l-nies imbagħad jindunaw bihom daw l-affarijiet hemm iktar tendenza li ħajamlu xi ħaġa. Fil-fatt il-xaħam tal-baneni jintuża wkoll f'ħafna kosmetiċi ukoll, jiġifieri nqogħdu attenti dejjem x'nixtru biex ma nkunux parteċipi f'dawn il-prassi jiena. Natasha, grazzi tal-li ġejt hawnhekk magħna naf li ġibtilna l-batteriji wkoll biex inżiduhom mal-kollezzjoni tagħna li ħaniżnu fl-aħħar tas-sensiela u se nofrilek din il-kaxxa bħala rikordju tal-programm tagħna li jagħmilha Karlo wkoll. Grazzi Natasha, grazzi ħafna. Ftit momenti ta' riklami f'qgħu magħna ħamor naraw x'għamel Karlo. Wasalna li l-aħħar tal-programm u l-ura ġaġġiet ħdej Karlo jiena. Il-Marija. Għandna proġetti kważi lesti. Veru, u vera ġew differenti minn flix kien trasparenti, ħloqna żewġ biċċiet vera sbieħ. Eżatt, dan hawnhekk għamilt ftit masking tape għax il-kollha minħabba li suppost ħallihom overnight biex jixfu. Aħna kollox blaġla, ara xi ġmiel imma ta'. U bid-dinja bażikament din hija il-mold, il-forma li użajna. Issa għal min qed jaħseb illi ħallejta tal-injam għax għandha l-kulur tal-injam dik hija x-xema li għamiltilha u xek. Eżatt, ix-xema li għamiltilha Jiġifieri inti żbaħta bħal kumplament tal-fliexkun. Żbaħta bħal kumplament tal-fliexkun u żajt ftit kuluri biex niblendja fuq xulxin u kull ma għamilt żitt naqra l-wax biex ix-xema biex joħroġ id-dettall. Tiskatta x'effett joħroġ. Iva, u l-fliexkun il-kbir din hija l-image transfer. Għamilta u jiena ma rajtix. Iva, u ħamurri kif issir ħamurri. Tajjeb, għax qatt ma rajt transfer jintuża, allura hija naħseb xi ħaġa interessanti. Mela, it-transfer hija din l-istampa, bażikament kull ma rridu nagħmlu inneħħu il-plastik. Ti konna nużawhom, kien ikun hemm mal-ħelu xi kultant biex toqgħod tagħmilhom fuq il-ġilda, naħseb l-istess ħaġa. L-istess ħaġa u bl-ilma wkoll. Issa jien għandi l-fjura l-bajda qiegħda naħa ta' fuq ħanagħmel kemm impoġġu l-istampa. Ma xarrabiex. Ix-xarraba wara. Alright. Tpoġġiha l-ewwel tpoġġiha fejn trida. Eżatt, tpoġġiha fil-post. Kif inhi? Mbagħad sponza. Fuq it-ton dejjem naqra iktar diffiċli naturalment. Eżatt, rridu noqogħdu naqra iktar ħawti. Jekk jogħġbok iva, mela kemm ix-xarrab. Bisponza u xek. Eżatt, u kif ix-xarrab bl-isponza mill-ewwel ħatibda tidirlek l-istampa minn taħt. Tkun taf fejn xarrab tiġifieri jekk indawru ftit hekk inkunu qed naraw wara fejn xarrab diġà u hawnhekk tidher id-differenza. Mela,
Meta x-xarab u tibda tidher l-istampa dak ifisser li l-istampa qiegħda teħillek mal-oġġett li inti qed tagħmilha fuqha bażikament. U dan mod ma jimpurtax għax jekk nagħmlu imwaqqgħu l-ilma x'l-ilma ħajjitla. Jinxef u xek. Eżatt. U neħu ħana. Mbagħad li rridu nagħmlu kif inneħħu l-istampa inħalluha toqgħod ftit u ngħaddu sealer fuqha biex nistiġillawha ħalli jekk noqgħdu l-fixkun Dik l-istampa. dejjem importanti. Eżatt. U dal-proċess kif qegħdin naraw nistgħu naqbdu l-istampa hekk Bil-mod. bil-mod Kredibbli. u qiegħda tinqala Wow. u kemm nirranġaw ftit it-trufijiet noqgħdu Ġifieri attenti kif għal-min nimsuha tkun delikata. biex tkun delikata, però għal-min forsi id-dekupaġ għadu ma ħadlux daqshekk il-qagħda. Naħseb Eżatt. illi hija xi ħaġa ftit iktar sempliċi biex Iva. wieħed jipprova mhux hekk? Eżatt, hija sempliċi, effettiva u Ħafna. ħadd biddillek l-oġġett minn ħaġa sempliċi għal ħaġa Ekku. iktar straordinarja bażikament. Veru, veru. Issa, l-istampa ma ċentrajtix għax għamilta. Le, le, kif ġiet. mhux hekk, lejn Imma qed li indawru nistgħu l-hom nagħmlu- biex jaraw Eżatt. daqsxejn kif loqna. Imma li nistgħu pereżempju f'dal każ jiena għamilt hawnhekk jidher li għamilt naqra żball għax hawnhekk l-ispazju qiegħed viċin u fuq din naħa hawn iktar spazju. Li Tipprova nistgħu tiċċentrom, nagħmlu- aha. Eżatt, jekk ma jirnexxilekx, tista' toħloq pereżempju xi forma u tpoġġiha hawnhekk. Jew Dak inkella tilha is-sabiħ ta' dan distances. ix-xogħol, tista' tirranġa u terġa' tagħmel fuq dak li għamilt u Iva. toħloq Eżatt. tatti l-iżball li jkollok u wara kollox hija biċċa tal-arti, ġifieri jiena lija ma narax laqas li huwa. Tista' hawnhekk toħloq xi kitba pereżempju. Eżatt. Jew naqraw hekk hawnhekk, issux vera sirt Iva, nifhem nistgħu jiena. nagħmlu- Nistgħu nagħmlu hekk ħalli nqablu mal-istampa sa drajtu tal-Karlo. Ġifieri fejn hawn daqsxejn iktar xquq iħobb jagħmilha naqraw hekk se Eżatt. kara tiġi Nistgħu taqbel nagħmlu- mal-istampa. Eżatt. Kemm nagħmlu. Tibża xejn, jekk tara ħimdellek hekk, kemm Ma nimsħu. jimpurtax, ma jimpurtax. u Iktar ma jiġi- tiddellek, iktar ifisser li l-oġġett qed joħroġ tajjeb. Daqshekk karatela, l-ewwel ma kien ħajjagħmel xejn, issa minn hon u jiena lon qedlek biss u l-biċċa ta' fuq, issa hu lon qed niżel nagħmel mal-fixkun. lon. Lon, veru, mhux il-biċċa ta' fuq biss. Eżatt. U kemm Imma inneħħu- sabiħ għaliex ħanaraw ukoll x'differenza tagħmel ix-xema u naturalment huwa effett jew li joġbok jew le għax l-oġġett iġibu jidher iktar vintage. Eżatt, jiġi iktar vintage, u jekk forsi tkun tridu iktar kontemporanju hemm kuluri oħrajn differenti Mhux tal-wax. hekk, mhux hekk. Ġifieri nistgħu nużaw li rridu. Inti dejjem bażikament. tuża l-kannella kważi, imma trasparenti mhux hekk? Iva, mit trasparenti, hemm l-abjad, hemm il-gris u nistgħu nħaltu aħna wkoll. Ġifieri kemm naqbdu ftit żeba ma' xema trasparenti nħawduha u hemmhekk għamilna xema bil-kulur. Nesperimentaw, ħudu l-idejat, aħna niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Grazzi lill kru tekniku li waslilkom il-programm. Grazzi Karlo. Ciao.